Il-Union tal-Għalliema L-MUT irreġistrat tilwima industrijali mal-Gvern u ma' tmexxija tal-Università ta' Malta wara li baqa' ma ntlaħaqx ftehim dwar il-ftehim kollettiv ġdid tal-impjegati tal-Junior College. Net News tkellem mal-President tal-MUT Marco Bonnici fejn qalilna li fl-aħħar sigħat l-uffiċjali tagħha ppreżentaw pożizzjoni emendata tan-negozjati lill-unit tal-Gvern għal relazzjonijiet industrijali bi klawżoli li kienet ilha tiddiskuti għal diversi xhur u li inkludew bażi ta' ftehim. Madankollu l-Union qalet li tmexxija tal-Università li hi responsabbli wkoll mill-Junior College neħħiet dawn il-punti mingħajr ġustifikazzjoni. Onna wasalna, qegħdin ħanajtek, qegħdin nippruvaw nistabbilixxu l-triq l-qudiem, ġifieri naraw eżattament x'għandna pendenti u kif nistgħu nisblukkaw situazzjonijiet li kellna. Però il-bieraħ waqt l-aħħar laqgħa tan-negozjati, in-negozjaturi tal-Gvern l-IRU tawna dokument ġdid li ma fihx l-affarijiet kollha li konna qegħdin niftehmu fuqhom matul dal-aħħar xhur snin. Prattikament għamilna regress fil-negozjati li tista' tgħid li n-negozjati reġgħu marru lura għall-ewwel ftit jiem ta' meta bdejna nnegozjaw madwar 3 snin ilu. U aħna lejna ovvjament mhijiex aċċettabbli ġifieri aħna ma jistax ikolli ħlejna 3 snin f'negozjati meta kellna naqbel fuq il-prinċipju ta' waħda dawn il-prinċipji l-Università jew anke l-Gvern għax ma nafux eżattament min irtirawhom minn dawn in-negozjati. Marco Bonnici stqar ma' Net News li dan kollu ma jawgurax tajjeb lis-sena akkademika l-ġdida għaliex dan kollu ser ikun qed jaffettwa lis-sena skolastika li tibda xarejn oħra. Għaldaqstant minħabba li qiset dan il-pass bħala rigress fin-negozjati qalet li dan ma jistax ikun aċċettat. Kien għalhekk li l-MUT ħabbret li rreġistrati t-tilwima industrijali kontra l-Gvern u tmexxija tal-Università. Mistoqsi dwar x'inhu l-pass li jmiss tal-MUT, Marco Bonnici wieġeb hekk. Aħna ħan niltaqgħu mal-membri l-ġimgħa d-dieħla, ovvjament ħankun qegħdin nisdiskutu s-sitwazzjoni kollha, ħankunu qegħdin nitkellmu wkoll fuq azzjonijiet industrijali li ħankunu qegħdin nordnaw fil-fil-jiem jew ġimgħat li ġejjin, u mbagħad nimxu minn hemm. Aħna l-intenzjoni tagħna hija li dan il-ftehim jiġi konkluż imma jiġi konkluż għall benefiċċju tal-membri tagħna l-akkademiċi tal-Junior College. Xerona De Bono, Net News.